Iktar kmini il-lejla il-qorti ddeċidiet illi fil-Parlament m'hemmx it-tielet partit. Dan f'kawża miftuħa mill-Partit Laburista dwar żewġ siġġijiet żejda li l-Kummissjoni Elettorali tat il-Partit Nazzjonalista. Fi ftit kliem, il-qorti kkonfermat kif il-Partit Demokratiku ta' Marlin Farrugia fil-Parlament ma jeżistix u Farrugia mixejn ħlief deputat nazzjonalista. Iżda miegħi fl-istudju ingħaqad il-President tal-Partit Laburista Daniel Micallef. Daniel, insellimlek. Sellimlek Paula, nsellem it-telespettaturi ta' One. L-ewwel nett, għaliex il-Partit Laburista ħass il-bżonn illi imur quddiem il-qorti b'dan il-każ? Ħassejna li għandna mmorru quddiem il-qorti għaliex kif spjegajt anke fl-introduzzjoni inti, il-Kummissjoni Elettorali użat mekkaniżmu mill-Kostituzzjoni li l-Kostituzzjoni nnifisha tispeċifika li dan biex jintuża irid ikun hemm partit wieħed fl-oppożizzjoni. Issa, aħna bħala pajjiż u ma tix tmur il-bot, issa nkun qed nispjega. Għadna ħerġin minn kampanja elettorali fejn assistejna għal ħolqien ta' din il-forza nazzjonali immexxija minn Simon Busuttil u Marlin Farrugia li f'kull ħin u f'kull mument dejjem taw l-impressjoni lill-votant u se nispjega f'dettall ukoll ċertu affarijiet li huma żewġ entitajiet distinti imma qed jikkampanjaw fuq l-istess slogan, fuq l-istess prinċipji ħansejħilhom hekk. Tantu hekk li jekk wieħed jaqra wkoll il-ftehim li kien pubblikat li jifforma il-forza nazzjonali, il-ftehim jgħid jiġifieri anke l-għażla tal-kandidati li fihom jikkontestaw tibqa' prerogattiva tal-partit rispettiv tagħhom. Mela il-ftehim qed jagħmel referenza għal żewġ partiti. Kull min mar jivvota dakinhar tal-elezzjoni fil-Kamra tal-Vot seta' jara kif ikun hemm dejjem ir-ritratti tal-kandidati. Il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista kellhom sfond ċelesti jew blu. Il-kandidati tal-Partit Demokratiku kellhom sfond oranġo biex jiddistingwu lilhom infushom. Kellna wkoll saħansitra fil-qorti waqt ix-xhieda li ingħatat li l-iskop fuq il-ballot paper fejn kien hemm miktub tal-oranġo wara l-kandidati tal-Partit Demokratiku li kienu fil-lista tal-Partit Nazzjonalista, aħna qatt ma ċħadna li ma kienux fil-lista tal-Partit Nazzjonalista, imma kien hemm distinzjoni ċara u l-iskop kien ħareġ mix-xhieda li min ma jħossux komdu jivvota l-Partit Nazzjonalista jivvota l-kandidati tal-Oranġo, il-kandidati tal-Partit Demokratiku. Mela allura il-pajjiż kollu, il-poplu kollu seta' jara li kellu żewġ partiti li qed jgħidu li huma distinti minn xulxin. Mela allura aħna bħala Partit Laburista qedna isma' ġala darba ġiet eletta Marlin Farrugia li hija l-kap tal-Partit Demokratiku, partit reġistrat mal-Kummissjoni Elettorali innifisha, allura dal-mekkaniżmu m'għandux japplika għaliex l-oppożizzjoni tikkonsisti fiktar minn partit wieħed, il-Partit Demokratiku u l-Partit Nazzjonalista. U kien għalhekk li bdejna dawn il-proċeduri, id-deċiżjoni tal-qorti kienet dik li kienet, imma hemm ħafna iktar fuq ix nitkellmu wkoll. Jiġifieri jekk wieħed iħares lejn il-jiem ta' wara l-elezzjoni ġenerali nistiedel min qed isegwina wara l-bulettin, ħalli jsegwi l-bulettin kollu sakemm ma jitneħħewx fuq il-paġna uffiċjali ta' Facebook ta' Marlin Farrugia sa ftit ġranet ilu żgur kienet għadha bil-cover photo Partit Demokratiku bl-oranġo, ix-xerjat anka stejjer għax int kellek analiżijiet, jiġifieri dal-pajjiż mhux kulħadd miġnun tajjeb, analiżijiet ta' ġurnali li bdew isejħu din il-kisba storika wara ħafna snin, mis-snin 60 jekk mhux sejjer żball, li l-Parlament Malti għandu it-tielet partit jirrappreżenta l-poplu Malti Wawċi. L-istess Marlin Farrugia ixxerjat din l-istorja għax ovvjament tajjeb jew ħażin kienet kisba tagħha tajjeb, imma mbagħad titla' tixhed fil-qorti bil-ġurament u tgħid jiena deputata tal-Partit Nazzjonalista. Jiena ħankun soġġetta għall-whip għall-ordnijiet tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Malti. Meta il-ftehim tal-Forza Nazzjonali innifsu jgħid kull kandidat jibqa' jew tibqa' taħt id-dixxilpina tal-partit rispettiv tiegħu u tagħha. Jiġifieri, min qed jgħajjad vittorja llum, għax hemm min qed jgħajjad vittorja, tajjeb aħna il-vittorja ma ngħidux aħna għajjat għall-poplu fl-4 ta' Ġunju bil-mandat b'saħħtu li ta' lill-Partit Laburista. Imma l-ikbar fl-opinjoni tiegħi
ma nix nsejjaħ tellif, imma l-aktar persuni li għandhom għalfej jkunu diżappuntati b'dak li raw fl-aħħar ġranet u b'din is-sentenza huma dawk l-eluf ta' votanti li taw il-preferenza tagħhom minn għalihom lill-Partit Demokratiku u mbagħad il-kap tal-istess mexxej tal-istess Partit Demokratiku taħt ġurament kiċħat il-partit li waqfet hi stess. U għalhekk kienet importanti li għamilna din il-proċedura u għalhekk importanti li għandna l-qorti li esprimit ruħha u għandna x-xhieda ġuramentata tal-main actors f'din il-finzjoni kollha, għax din kienet finzjoni, kienet logħba bil-liġijiet tal-pajjiż u bil-mekkaniżmi kostituzzjonali biex persuna jew persuni jilħqu l-anijiet tagħhom, ċoe issiġġu fil-Parlament. Issa, għandna dan ix-xenarju qudiemna, naħseb minn qed jarana jaf li dak li qed ngħidu mhuwiex finzjoni, imma hija l-verità, hija realtà li esperjenzajna matul l-aħħar xhur ta' Partit Demokratiku li qed jipproġetta lilu nnifsu bħala partit għalih minkejja li forma il-Forza Nazzjonali tistgħu tfittxu l-agreement li kien ippubblikat bejn iż-żewġ partiti li skoprejna wkoll li dan il-ftehim sar minn Simon Busuttil waħdu f'isem il-Partit Nazzjonalista, lanqas is-Segretarja Ġenerali ma kellha sej jew involviment ma' Marlin Farrugia, tajjeb, imma għal-inqas Marlin Farrugia kienet tieħu wkoll l-eżekuttiv tal-partit tagħha. Simon Busuttil għamlu waħdu dan il-ftehim u l-partit tiegħu il-kumplament tal-kompożizzjoni tal-partit ma kienx involut f'tali ftehim. U fil-fatt kif qed tgħid inti il-ġurnalisti propju wara li Simon Busuttil ħareġ mill-qorti staqsew propju dwar dan issa x'għandek xi tgħid hemm lil dawk illi vvotaw ukoll għall-koalizzjoni għall-Partit Demokratiku. It-tweġiba ma tantx kienet waħda diretta, anzi ma rispondix, anzi naraw flimkien. Dr. Busuttil, se tkun qed titlob apoloġija li dawk il-5,000 votant li votaw li kandidati tal-Oranġo. Se tkun qed titlob apoloġija x'gdibtu lill-poplu. Ekku, fil-fatt il-kap tal-Oppożizzjoni ma rridx jwieġeb għal dak li issa nafu li kienet biss logħba bl-imħuħ tal-votanti Maltin. Kienet logħba li fl-aħħar mill-aħħar ir-riżultat elettorali juri li n-nies ma waqgħux għaliha, imma xorta anke jekk kellek imqar persuna waħda li b'mod ġenwin qalet isma' jien nixtieq nagħti vuċi b'saħħitha lil partit ieħor fil-Parlament, dik il-persuna ġiet traduta. U ġiet traduta mill-xhieda li ħarġet mill-qorti fejn rajna li min waqqaf dan il-partit ċaħat li fil-verità jappartjeni lil dan il-partit fil-Parlament. U allura naħseb li n-nies kapaċi jaslu għal ġudizzju tagħhom u fil-waqt li kif ġaħet min qed jipprova jgħajjad vittorja, etc. Aħna l-iskop tagħna x'kien? L-iskop tagħna kien li jekk isma' kellna min qed jipprova jagħmel din il-logħba, għall-inqas nisimgħu il-verità u l-iskop x'kien tajjeb tramet l-qorti, il-qorti tieħu d-deċiżjonijiet tagħha u aħna nirrispettawhom, imma fl-istess ħin għall-inqas ikollna pronunzjament tajjeb dwar is-sitwazzjoni x'inhi. U l-pronunzjament kien ċar. M'għandna l-ebda tielet partit fil-Parlament, Marlin Farrugia użat is-suppost Partit Demokratiku biex telet fil-Parlament għaskapitu ta' kandidati nazzjonalisti li kienu ilhom jerqu l-araq fil-partit tagħhom u baqgħu l-art u jħadet is-siġġu mill-10 distrett u l-analiżijiet u l-kisba storika tat-tielet partit li suppost saret nhar it-3 ta' Ġunju ma kienet kisba xejn u dawk l-artikli u dawk l-analiżijiet jistgħu jaqbdu u jitħassru mill-istorja ġurnalistika ta' dan il-pajjiż għax fil-verità ġiet miċħuda minn min kien qed jingħata kredtu ta' din il-kisba. Fl-aħħar nett, x'inhi t-triq il-qudiem anke l-Partit Laburista? Il-triq il-qudiem aħna mhux qed neskludu li nħarsu lejn l-avenues u l-options legali oħrajn li għandna. Min-naħa l-oħra jiena rajt anke diversi kummenti fuq il-medja soċjali, etc. Nħeġġeġ in-nies sabiex jaraw fil-profond dak li intqal, dak li ħareġ minn din l-istorja. Jiena kuntent kif żviluppa l-każ u b'dak il smajna l-inqas għandna l-istampa ċara, rajna li kellna min qed jipprova jilgħab bl-imħuħ kemm with retrospect fil-kampanja elettorali u issa anke wara li tħabbar ir-riżultat u issa l-verità qed hemmhekk għal kulħadd biex jara aħna bħala Partit Laburista kuntenti ħafna bil-mandat li tagħna l-poplu fit-3 ta' Ġunju dak ma ħassru l-ebda Forza Nazzjonali u l-ebda Partit Demokratiku li bażikament il-Partit Demokratiku, ċoe min imexxih
iddeċiedi li jitfen l-istess partit li waqqaf qabel prattikament twilet. U rajna anka li kellna anka d-deputat mexxej tal-istess partit li propju konnadna l-counting hall qed jingħaddu l-voti u qabatu r-riżenja minn dan il-partit. Grazzi ħafna lilek Daniel anka tal-intervent tiegħek.